Nsemmilkom Sinjuri, grazzi li bqajtu issegwu il-programm. Għall-Culture News illum sa nintaqgħu mal-artist Fabio Borg u qegħdin fl-istudio tiegħu. Fabio, grazzi ħafna li l-għajna fl-studio tijak. Veru, għadniħu għos nara l-arti tijak. Għax għall-ewel darbat nara live, dejjem nara l-istampi. Tamme differenza ma live, fija, la farieti ġviri, tara ritratti mot, imma ma tarom live, mbatt tara l-emozjoni jispikkaw iktar fil-pittur, mbatt ma tarom live. Meta updates bitte? Mela, dik hija mistoqsija li kull min jagħmilieli u kull meta jkolli din tip ta' mistoqsija dejjem ngħid ma nafx. Għaliex, għax kemm it-tien il-memorja, dejjem nafni nampenġi, ġifieri tifel żgħir naf li dejjem bid-drawing books, dejjem bil-watercolors, dejjem tarta żgħira 6-7 il-parents tiegħi kitbuni l-ewwel il-Society of Arts u mbagħad School of Art u għamilt hemmhekk minn 6-7 sa kemm kelli mbagħad kważi 18. I was very lucky inħoss fatt li naħseb ġenituri li meta raw li għandi potenzjal. Għat ma fiex kluni fi, għansi dej always pushed me further biex iktar nkompli nikber fija dil-ħaġa. Però mbagħad meta bdejt nikber, I was ukoll lucky li ntqajt ma' Gabriel Caruana li he was isu biex ngħidlek isu missieri spiritwali fix-xena artistika. Kienu li l-lonċjani, kienu li. Kien isu mentor għalik. Eżatt, mi kont nagħmilha miegħu fil-ħodu fil-għaxija. U kienu li mbagħad qalli isma' wasal iż-żmien li tagħmel exhibition. U fil-fatt l-ewwel exhibition tiegħi kien fil-1997 at the Mill Mikel Kara. U kienu anki li thanks to him illum ukoll qiegħed inkawdi ċerta popolarità anki barra minn xtutna, speċjalment ġo Ruma. Għaliex u kienu li laqani ma' artisti, ma' galleristi hemmhekk fejn hum il-ġurnata issa qiegħed niġi rappreżentat minn gallery hemmhekk ġewwa Via Margutta. Fej kontinuament jibbatuli biex intella x-xogħol u noħosem f'exhibitions. Imma inti qed tgħidli li m'intix full-time artist li sorprendejt ruħi għax dejjem nara ħafna xogħlijiet. Niddedika ħafna mill-ħin, ġifieri l-fatt li naħdem ġo skola dik tgħin ħabba l-ħinijiet ma' weekends fil-għaxijiet kważi kuljum naħdem xi ħaġa. Għax tgħin ukoll fis-sens ta' iktar ma taħdem inti iktar you're improving your skills biex ngħidlek. U fil-fatt issa tinħoss li anke minn sena senti ilu l-espressjoni tiegħi artistika qed tevolvi iktar u qed tieħu dimensjoni oħra li kollox jiġi naturali. Bidem jevolvi, aħna ma għadniex l-istess nies li konna l-bieraħ, laqas ħankun l-istess nies ta' għada, ġifieri eħe, u dik nħossa ħafna. Għandek ċertu stil, l-ewwel net bħalissa fuq li ma mediums qed tuża. Bħalissa xi ħaġa interessanti li ġrat li dal-aħħar ftit xhuri li rġajt skoprejt il-karta. Ġifieri dejjem penġejt fuq tila, dejjem penġejt il-canvas. Dal-aħħar eħeb bdejt nuża ħafna tal-canvas panels għax huma iktar surface iktar ibes u iktar nista' nkun aggressiv ma dan penġi. Però dal-aħħar skorpejt il-karta. Maħseb by coincidence, mhux għax ridt specifically nuża, però kultant ma tbiddel il-medium fuq xi xaħat penġi, l-istil jevolvi, l-espressjoni tħorġu differenti, ġifieri tagħmel differenza kbira. Dik kien qed naħseb xi ħaġa li kif għamilt l-ewwel waħda għaw xi qed jiġri u bqajt għaddej u bdej jiżviluppa xi ħaġa ġdida. Ġifieri dak huwa l-karta huwa xi ħaġa li qed tisperiment. Għax il-karta għandek l-elementi ta' karta tixrob l-ilma malaj, żabba jeħel iktar malaj, mhux bħal canvas li tista' aktar u aktar fluid l-affarijiet. Allura meta tbiddel tgħinek qed biddilt il-bajro meta tikteb, jekk qed tuża bajro normali mod, jekk ħad tuża fountain pen, tek effett differenti, u dik ukoll l-istess flart. Dan l-istil, minn fejn sibt l-ispirazzjoni għalih? Mela, naħseb wasalt fejn wasalt illum kien minħabba l-COVID ukoll. Illa li tisibru hekk ġewwa, magħluq, skejjel magħluqin, u ovvjament ma kelli xejn fuq xi xinduħ ħlief naħdem iktar 24/7 fuq il-pittura. Dak iż-żmien, ovvjament inti tibgħu timmissja l-awdur, tibgħu timmissja l-kampanja, però wkoll kien hemm għax meta tkun kreattiv, meta tkun artist,
tkun sensitif ħafna, jina nemmen li ħafna sensitif, jina kelma ta' fetwani, ħarsa ta' persona ta' fetwani. U kont vera aware ta' kemm importanti nibżgħu għall-ambjent. Il-kostruzzjoni, l-żvilupp li qed neqerdu l-ambjent ta' madwarna, raqsu kienet at the back of my mind li bit ħirġa' bil-mod il-modik ukoll. Issa iktar ma qegħdin nerġgħu nsibu l-libertà biex noħorġu eċetera, iktar bdejt nifok iktar fuq in-nifsi iktar, qed nipprova noħroġ iktar dak illi jiena qed ngħix, esperjenzi qed ngħaddi minnhom, ċirkostanzi ta' madwari. U nipprova kemm jista' jkun inkun dejjem iktar autentiku f'dak li ngħid. Jiġifieri kull li tuża jirrifletti il-mod li tkun fih int, pereżempju. Tagħmel xi sema żgur, ġieli jkolli f'ma ħinajta ħanagħmel ħanuża daw il-daġġiex kuluri, però mbagħad nispiċċa biex ngħid tara kif iżgħid daw il-kuluri flok l-oħrajn. Nipprova jiena nuża ftit kulur. Għaliex jiġifieri qed tara ħafna kuluri fuq il-canvases u l-pitturi, eħe. Però nuża ħafna il-maġġoranza nuża l-primary colors, il-blu, l-isfar, l-abjad, l-aħmar u l-iswed. Unħallat. Għax nemmen li anke l-kulur ma tħadd titvjola se joħroġ differenti, ħadroġ iktar il-mood dik ma fit-taħlita. Għandek derivatives of the same color, hekk għandek. Aha. Daw id-disa xogħol ġejjin għandi naħseb għandi 1, 2, 4 fir-realtà. Għandi waħda issa naħa tiftaħ on the 6th till the 30th il Gemelli Art Gallery. Oħra għandi pipeline f'Jannar u mbagħad għandi rġajt f'Mejju. October next month qed nitla' l-Italja biex noħos hemm din installation li għamilt propja għal din il-collective exhibition se jkun hemm, ħadkun ġewwa Viterbo. Ġifieri dejjem għaddej. U min nisaqsi kal-commissions u ma' ħaġa l-oħra. Però that what keeps me alive. Ġifieri jiena naħseb ħajti kif ma kellix l-art ma nafx kont nista' nagħmel. Ma nafx kif tleħħaq jiena tkun assistant head ta' skola u mbagħad tagħmel l-arti wkoll. Għax jien li tgħallimt ukoll fil-ħajja, mhux għax sfurzajt, imma nħossa ħafna. Li jiena meta nitlaq mid-dar fil-għodu ħamur għax-xogħol, I focus on batik tal fuq ix-xogħol u bil-problemi tax-xogħol. Kif nitlaq mill-iskola, moħħ jagħmel shutdown u nifokka fuq hawnhekk. Kompletament. Dik għandi dik il-kapaċità li nagħmilha. U nsibha faċli mbagħad nitlaq u għalija wara rilassament, jiġifieri inħossom il-pitturi jiena għalija l-arti hija bħal biex għatejhom diary jew jagħmilhom journal li jiena nirrakkonta, nikteb l-esperjenza ta' kuljum, dak kollu li qed jaffettwani, joħroġ fuq u jħossa sa terapija wkoll. Nixtieq nitkellem ftit dwar dawn il-modelli li għandek għax għandek iktar minn wieħed. Mela din hija installation partikolari. Hawnhekk it-Taljan istednuni biex nasemm din il-collective prestiġjuża bit-tema ta' uncertainty. U jiena qed ma nistax nagħmel xi ħaġa biex nisprimi l-inċertezza. Irrid nagħmel xi ħaġa differenti, ra għamilt riċerka, fittixt, rajt, konsultajt mal curator tiegħi. Oħriġ b'idea li nagħmel isma' nagħmel din l-installation ta' moħħ bżib għaliex għax nagħmel li aħna l-bnedem jgħaddi minn inċertezza fil-ħajja minħabba mentalità ta' ħadd ieħor. Jien nista' qed imbagħti għax inti qed taħsibha b'mod jekk naħsbu fuq il-gwerra bħalissa li għaddejja b'Russja l-Ukrejna. Putin tidaħħal ħafna nies f'inċertezza u f'biżgħat. U kultant aħna isna ngħaddu minn esperjenzi fil-ħajja fejn qed nixtieq ikun nista' neftaħ moħħi u noħroġ minnu daw l-esperjenzi negattivi li jaffettwawni, ma ma nistgħux għax we can forgive but we can't forget. Allura b'hekk ħriġ l-idea li nagħmel dan il-moħħ biżib fin-nofs. Entux mod intlaqat intażlet issar tinbata l-Italja. Issa da xogħol huwa differenti ħafna mix-xogħlijiet l-oħrajn. Ħadd kost tagħmlu u taħseb se tagħmel iktar ta' dan it-tip ta' xogħol? Huwa xogħol differenti fejn tidħol arti konċettwali, installation għandek iktar ix-xogħol preliminarju iktar milli the end result, ġifieri huwa iktar importanti l-ħsieb ta' kif wasalt għaliha, titaqra, titfittex, tikkonsulta. Juħu ħafna ħin. Però jes, dik soddisfazzjon kbira se qed tagħmel assignment. You do your research u mbagħad you write it down. U n-nies jogħġbuhom għaliex għax qed jaraw xogħol differenti u qed titkellem xi ħaġa b'mod differenti. Min jispirak bħala artist internazzjonali?
jista' ma jkunx ħaj, xi ħadd li anki m'għandek xi ħadd li jagħtik ħafna ispirazzjoni jew xi ħadd li tammira. Ara, meta kun żgħir kien l-iktar persuna li kien jaffaxxinawni kienu Salvador Dalí u Picasso, ġifieri dort meta kont ngħix l-Italja u nistudja hemmhekk l-istess, kull exhibition li kien hemm tagħhom dejjem imur nara, mur Pariġi, nara xogħol. Imma dik meta tikber issa tibgħa tgħid iktar milli x-xogħol tagħhom. Illum il-ġodda naqra l-biografiji tagħhom jew kitbiet fuqhom għaliex għax iktar qed interessani l-istil ta' ħajja li kienu qed jgħixu u x'wassalhom biex għamlu dak ix-xogħol minn xi x'għaddew. Għax minnhom ħossni nitgħallem ħafna iktar imbagħad taqra se ket tara l-esperjenza ta' ħadd ieħor tgħid tara ma lejn minix waħdi fil-ħaġa, ħadd ieħor għadha mediet diffikultà. Grazzi signori li segwejtu il-Culture News illum fej iltqajna mal-artist Fabio Borch. Jekk għandkom xi kummenti ibatuhom permezz tal-WhatsApp fuq in-numru li jidher fuq l-iscreen. Jiena Leah Hogg għal Net TV u nixtieq ilkom il-lejl it-tajjeb.